Il-maratoni importanti dejjem, ġifiri anke fil-passat, il-maratoni huma dawk l-events prinċipali li bihom fihom il-partit juża biex iġġenera l-fondi li għandu bżonn għall-opera tiegħu ta' kuljum. Din is-sena partikolari, iż-żewġ maratoni li kellna, diġà waħda f'Marzu li għadda, dir li f'Marzu jew f'April, u din huma partikolarment importanti minħabba il-pożizzjoni li fiqet il-partit qiegħed fiha llum. Naturalment hija sitwazzjoni li aħna ġa tkellimna fuqha, diġà bdejna naffrontawha bħala tim fl-aspetti kollha tagħha u diġà għamilna ħafna progress. Però dan il-progress jista' jibqa' jsir anke dak il-progress li ġa sar bil-parteċipazzjoni tan-nies fil-maratona prinċipalment u fl-inzjattivi kollha li qed nagħmlu. Issa dil-maratona ta' Diċembru hekk għalhekk jrid għandha opportunità oħra fejn in-nies jingħaqdu magħna fl-isforz li aħna qed nagħmlu, sforz kollettiv li qed nagħmluh mhux biss it-tmexxija u n-nies kollha li jaħdmu ġew il-Media Link u n-nies tal-partit. Imma qed jagħmlu sforz kollettiv kull minuta rieda tajba għandu l-Partit Nazzjonali tal-Qalbu qiegħed jagħti s-sapport tiegħu. U dan hu sapport li aħna qed inħarsu li din il-maratona qed naħdmu ħafna liha biex tkun suċċess fl-aspetti kollha tagħha. U l-maratona bħal dejjem hija stedina miftuħa biex in-nies jiġu u jitlu magħna jagħmlu jaqsmu dell-esperjenza flimkien magħna wkoll bil-kontribuzzjoni tagħhom jagħtu kontribut importantissimu biex il-partit ikompli jaħdem fix-xhur u fis-żmien li ġej. Qatt kien hemm dubju kemm hu importanti illi l-oppożizzjoni tkun oppożizzjoni soda, oppożizzjoni preparata fl-aspetti kollha tagħha, inkluż fl-amministrazzjoni fil-mod li topera, jekk qatt kien hemm bżonn konferma qed naraw il-mod kif qed jaġixxi il-gvern issa għaddew 8-9 xhur sewwa mill-elezzjoni ġenerali fil-waqt li qed ma jistenniex illi kollox isir minn l-umanata, però issa għadda żmien biżżejjed biex nibdew naslu u nagħmlu l-ewwel konklużjonijiet. Qegħdin mill-gvern qiegħed miexi b'ċertu mixture dal-aħħar aċċennajni anke fil-Kunsill Ġenerali. Isu għandek taħlita ta' mod kważi amatoriali kif imexxu ċerti affarijiet, però stil tarroganza qawwi. Iktar mal-gvern qed ikompli jiggverna bil-mod kif qed jiggvernaw proprju l-aħħar episodju biex ngħidlek din is-saga kollha tal-beħ taċ-ċittadinanza Maltija, ħaġa li qatt ma kienet biss laqas biss kienet aċċennata qabel l-elezzjoni u mat gvern li jagħmellek white paper u ħajiddiskuti kif isiru l-uniformijiet fl-iskejjel, ħaġa bħal dil qas biss jasal biex jagħmel konsultazzjoni. Dik hija l-aħħar tappa biex ngħidlek l-aħħar episodju li juri kemm importanti li l-partit ikun u jibqa' jkun preparat. Sinti għandek l-aspett politiku illi għandek għal-grazza tal-la verament għanna partit mexxija tal-partit, hemm grupp parlamentari li jaħdem, jaħdem mod koordinat, jaħdem mod preparat. Dak huwa l-aspett politiku illi jrid jibqa' hemm u kwistjoni ta' preparazzjoni tissir. Fl-istess ħin, però huwa importantissimu li biex din il-vuċi tasal u tasal sew, tasal b'mod preparat u tasal b'mod professjonali, aħna l-għodda kollha li għandna jeħtieġ li nużawhom bl-iktar mod effiċenti u effikaċi possibli. U dawk l-għodda, bħalmu il-radio, bħalmu il-net, bħalmu l-istruttura kollha tal-partit, jeħtieġ li dik l-għodda tibqa' tiġi aġġornata, nibqgħu ninvestu fiha, ħalli l-vuċi mhux biss tasal, tasal sew, tasal kif għandha tasal, tasal fi żmien li għandha tasal, u tkun arma prinċipali biex ngħidlek għodda radar prinċipali biex il-partit jibqa' jwassal il-messaġġ tiegħu. Nafu li minn-naħa l-oħra sija l-gvern fil-kampanji li jagħmel u sija wkoll anke il-Partit Laburista huma miex imkien hemm fondi enormi li rajnihom anke fil-kampanja elettorali u qed nibqgħu narawhom illum, dak huwa iktar biex ngħidlek jitfa' iktar neċessità fuqna, iktar ħtieġa fuqna illi nippreparaw nuħna bil-mezzi kollha li għandna. U propju għalhekk il-maratona għandha post mhux importanti, post importantissimu fil-mixja tal-partit li l-partit jagħmel minn sena sena biex ikun jista' jwassal il-vuċi tiegħu. U fl-aħħar nett il-partit iwassal il-vuċi tiegħu għaliex jinħtieġ li din il-vuċi tasal u tkun il-vuċi tan-nies li m'għandhomx vuċi, tkun il-vuċi tan-nies li jeħtieġ li jkollhom id-drittijiet tagħhom u l-pożizzjoni tagħhom protetta. Hija hemm mhux il-messaġġ politiku huwa essenzjali għal-ħajja tagħna ta' kuljum.